Fl-aħħar rapport tagħha l-Aġenzija ta' Kreditu Fitch ikkonfermat ir-rating A għal pajjiżna bħarsa pożittiva l-ġejjieni. Wara tbassir tal-Kummissjoni Ewropea ftit tal-jimilu li jikkonferma li pajjiżna kellu l-ogħla rata ta' tkabbir ekonomiku kemm ilu li dħalna fl-Unjoni Ewropea, Fitch issa żammet il-previżjonijiet pożittivi tagħha dwar pajjiżna li kienu tjiebu fir-rapport ta' qabel. B'hekk matul din il-leġislatura 3 aġenziji internazzjonali tal-kreditu ilkoll irrivedew il-fuq l-outlook tagħhom għal pajjiżna f'kuntrast ma' tnaqqis li pajjiżna ra matul l-amministrazzjoni preċedenti. L-analisti ta' Fitch jagħtu tbassir pożittiv fid-dawl ta' tnaqqis fir-rata ta' dejn meta mqabbel mal-prodott domestiku gross li waqa' taħt is-60% l-ewwel darba mill-1998 u ekonomija li qed tisboq dik ta' pajjiżi oħra bl-istess rating. U bħall-Kummissjoni Ewropea, Fitch ikkonfermat li l-konsum privat f'pajjiżna huwa mutur ta' tkabbir ekonomiku. Għax fil-waqt li l-oppożizzjoni tgħid li tkabbir ekonomiku mhux jinħass mill-familji, l-esperti ta' Fitch ibassru li l-ekonomija Maltija tkompli tikber brata ogħla mill-medjan tal-istess rating A anke permezz ta' żieda fl-impjiegi, żieda fl-introjtu u proġetti fl-oqsma tas-saħħa, l-edukazzjoni u t-trasport. Għaldaqstant fil-waqt li l-oppożizzjoni tirreżisti proġetti li qed twettaq din l-amministrazzjoni, l-esperti barranin isostnu li dawn se jwasslu biex pajjiżna jmur aħjar minn pajjiżi oħra. U kontra dak li sostni l-oppożizzjoni, skont Fitch il-qagħda fiskali se tkompli titjib fil-waqt li tkabbir ekonomiku se jkompli jkun robust. Dwar dan ir-rapport il-Gvern Malti nnota li wara ċ-ċertifikat eċċellenti mogħti lil pajjiżna fil-Winter Economic Forecast tal-Kummissjoni Ewropea, għal darb'oħra analiżi indipendenti ta' esperti barranin tikkonferma s-saħħa tal-ekonomija tagħna. Pajjiżna llum huwa fost l-aqwa fl-Unjoni Ewropea fit-tkabbir ekonomiku u fit-tnaqqis tal-qatt. L-istqarrija tal-Gvern tfakkar li minflok ħaddan politika ta' awsterità, dan il-Gvern miexi politika ta' investiment u ta' tkabbir li qed wassal għal tnaqqis fil-pis tad-dejn nazzjonali. Fix-xhur li ġejjin, il-Gvern se jkun qed iwettaq miżuri oħra biex il-ġid ikompli jasal għand kulħadd.